Pajjiżna għaddej minn żminijiet diffiċli bajnejn id-dinja puntati fuq Malta. Pajjiżna jispiċċa mlaqqam ċentru tal-korruzzjoni, dan jista' jkollu effetti seri fuq l-ekonomija u jagħmel xogħolna aktar diffiċli. Klim id-dekan tal-Korp tal-Konsli Onorarji akkreditati għal Malta, Godwin Bencini, fid-diskors tiegħu fl-iskampju tradizzjonali tal-awguri tal-bidu tas-sena mal-President ta' Malta George Vella. Godwin Bencini qal li mhux sew li l-azzjonijiet tal-ftit iwasslu biex ibagħti il-pajjiż kollu u saħaq dwar l-importanza tal-uffiċċju tal-President biex jintrefa' isem pajjiżna u dan doppjament minħabba li l-President attwali għamel żmien twil bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin b'esperjenza f'dan is-settur. U ringrazzja lil George Vella li minkejja l-limitazzjonijiet kostituzzjonali għamel dak kollu possibbli biex tinżamm Laqgħa f'dan iż-żmien ta' inċertezza politika u ekonomika. Minnaħa tiegħu anke l-President ta' Malta għamel aċċenn żmien li għaddej minnu l-pajjiż. George Vella sejjaħ biex il-ħatra ta' Prim Ministru ġdid tiżdied il-ħidma biex jitnaddaf isem il-pajjiż. U ħeġġeġ lil konsli onorarji biex jużaw ir-rabtiet tagħhom mal-kapitali rispettivi biex jinformaw li Malta qed taħdem biex l-istituzzjonijiet regolatorji tagħha jissaħħu. Preżenti għal dan l-iskambju tal-awguri kien hemm ukoll Ministru Evarist Bartolo fl-ewwel impenn pubbliku tiegħu bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin.